Sentejn u nofs ilu Gabriel twieled u beda jiżviluppa b'mod normali. Iżda meta kellu 6 xhur ommu bdiet tinnota ċertu affarijiet li ma bdewx joġbuha. Eventwalment ħareġ li għandu marda li tolqot lil bniedem wieħed f'400,000 f'Malta hawn biss 2 każi. Għandu xi tip ta' cerebral palsy combined with a leukodystrophic change. Jiena dak iż-żmien ma kontx naf x'inhi, laqas kienet iddur li biss dik il-kelma malsini. Kull ma ngħatajt informazzjoni li t-tifel twieled bażikament mingħajr il-cover ta' nervjaturi. Biżmien bdiet tinduna xi tfisser eżatt il-marda ta' Gabriel. Bdejt ninduna dak li għandi li batinna l-allambirek mu jissa jibqa', ġifieri minflok ġej ħajġi l-qudiem dat-tifel. Mhux se jiġi l-qudiem. Gabriel għadha sal-lum ma tafx eżatt x'tip ta' leukodystrophy għandu bina minħabba li ma sarux eżamijiet ġenetiċi. Li kellhom isiru mill-bidu. Ġifieri inti malli tara dik il-kelma u dak id-dubju, sens ta' dubju, kellhom isiru mill-bidu. Minħabba fekk għadhom mhux identifikat xi trattament għandu bżonn Gabriel u jekk mhix friskju ħutu li jitrażmettu ċertu tendenzi ġenetiċi. Sfida oħra se tkun l-iskola. Gabriel se jkollu jilbes elmu biex ma jweġġax rasu jekk jaqa' u bla dubju se jkun hemm mistoqsijiet minn tfal oħra. Staqsi, imma jkun hemm l-arfin, ħajkun hemm l-edukazzjoni, il-ħalla li mhux ma nafx. Marcel temmen li hemm bżonn li l-qasam mediku u l-poplu Malti jkun aktar konxju ta' tip ta' trattamenti li jingħataw barra minn xtutna. U jiġu applikati medical strategies li huma xieraq għal dat-tifel. Jeżistu jiġifieri. Jeżistu. Jekk ikun magħruf eżatt x'tip ta' leukodystrophy għandu Gabriel, tkun tista' titfassal dieta u miżuri speċifikament għalih. Dan minn barra trattament progressiv li tiġà jingħataw Malta. Fuq kollox Gabriel ma tixtieqx li bina jitqis bħala peace. Ma nixtieqx li Gabriel ikun social burden, li niġu mifhumin bħala familja. Li ninataw l-għajnuna li jixraq lill-familja kollha u anke lit-tifel. Għax l-aħħar mill-aħħar hekk tkun iqsar ħajtu li sakemm hija ta' umana ħajjejxa ta' kwalità tajba u li jien u Mario żewġi u anke ħutu nistgħu ngħidu għamilna li stajna u anke l-poplu Malti għamlu li setgħu magħna. Kliem Marcel jixed tbatija iżda fuq kollox imħabba kbira. Il-vera tħossok waħdek. U diffiċli tħossok hekk għax once li bniedem kull ġbija talla li titwiled f'did-dinja hija speċjali.